Mela. Mela, xaħat rebaħ vjaġġ apparentament. Mela, xaħat f'xi envelop għandu vjaġġ. Mill-udjenza. Ok, sibnieħ. Ok, nistaw ntuħ mikrofon malajr, ma ħafna ġvera ma nix ċans. X'ismek, sinjur, rejdinna malajr? Marja Zambiti. Mela, taf li għadek kemm irbaħt vjaġġ u xek? Ak suppost, ak jgħidu. Le, mux suppost. Ekku. Isma, imma għandi bżon nistaqsik dil-mistoqsija malajr li din. Għax il-vjaġġ għal Munich u xek? Mela, da vjaġġ għal Munich. Kem tgħid li di? Aħseb sew, Munich qiegħda l-Ġermanja jew l-Ingilterra? Ġermanja. Il-Ġermanja, tajjeb, u xek? Tajjeb, itilqu l-feature, għarret, Vjaġġ għall-aħħar tas-sena għall-Awstrija u l-Ġermanja. Se noqogħdu ġewwa Munich, ħanqattaw ftit jiem hemmhekk, se naraw il-festivitajiet kollha tal-aħħar tas-sena, mhux hekk biss, se mmorru sal-Awstrija ġewwa Salzburg u se mmorru anke l-Ġermanja pasaw. Imma inti taċċetta li tiġi magħna. Ok, taċċetta, oh! All right, telqet mela. Mela, għandna l-Antwana